Dawn ir-rakkomandazzjonijiet mhux se jaqgħu fuq id-tnejn torox, dan intqal mid-Deputat Prim Ministru Ian Borg meta it-tnejn wara nofsinhar il-Parlament iddiskuta r-rapport tal-Awditur Ġenerali dwar l-Art tal-Fortina. Fakkar kif Gvern Laburista għamel riforma li permezz tagħha din l-awtorità hi waħda awtonoma. Magħmula minn bord ta' gvernaturi illi huma kwalifikati, pereżempju l-fatt illi jrid ikollok chairperson li jkun jikkwalifika li jkun imħallef. U numru ta' professjonijiet oħrajn fih. B'dik ir-riforma il-politiku issa jaħdem at arm's length mill-awtorità. U l-politiku l-irwol tiegħu huwa illi jġib ix-xogħol tal-awtorità quddiem il-Kumitat tal-Parlament u quddiem il-plenarja parlamentari. Id-Deputat Prim Ministru sostna kif il-Gvern se jifli dak li jingħad mill-Awditur Ġenerali biex jitwettaq għax il-Gvern m'għandu xejn jaħbi. Il-Ministru responsabbli mill-artijiet Owen Bonnici wkoll spjega li fost oħrajn dawn ir-riformi hemm dawk li nħattru chairperson u kap eżekuttiv ġodda li għamlu n-numru ta' riformi fih dan din l-awtorità. Il-Ministru Bonnici tenna li dan u l-ewwel rapport mill-Awditur Ġenerali li qed jarbel l-awtorità tal-artijiet wara ir-riforma li għamel Gvern Laburista. Ġaħna ġejna minn żmien fejn ir-rapporti tal-Awditur Ġenerali fejn jidħol l-opera tal-immaniġġjar tal-artijiet kienu jikkundannaw il-politiċi, kienu jikkundannaw il-persuna pubblika, il-Ministru, il-Segretarju Parlamentari. Illum qed naraw konferma kif għandek il-politiċi illi infatmu mill-operat tal-Awtorità tal-Artijiet. Il-Ministru Bonnici kompla kif qabel rapport simili kien jiskrutinizza biss lill membri tal-Kabinet, iżda llum ir-rapport qed jiskrutinizza wkoll uffiċjali pubbliċi. Tkellmet ukoll id-Deputata Laburista Ramona Tard li semmiet kif fi żmien gvernijiet nazzjonalisti l-artijiet kienu jingħataw mingħajr trasparenza fosthom dik tal-Lavinbraw li ngħatat minn Jason Azzopardi li kien politikament responsabbli. Hawnhekk l-art li ingħatat għal skop industrijali sabiex inħolqu l-impjiegi imbieħed b'ċans u ma kien hemmx xi valur tal-kondizzjonijiet ta'. Imma saħansitra tneħħewla l-kondizzjonijiet kollha, ġifieri tistgħu timmaġinaw hawnhekk qed nitkellmu fuq stimi differenti sabiex jitneħħew il-kondizzjonijiet. Fil-każ tal-Lavinbraw tneħħew il-kondizzjonijiet kollha mill-ewwel. Minnaħa tiegħu id-Deputat Laburista Alex Muscat ukoll fakkar kif taħt Gvern Nazzjonalista biex titneħħa kundizzjoni minn taħt kuntratt se titneħħa b'xejn u nnota dwar l-ipokrezija tal-Partit Nazzjonalista. Meta ddiskutejnaw ġew, Sur President, ħadd mill-Oppożizzjoni ma kkontesta il-valur. Ir-rapport stess jgħid illi meta morna quddiem l-NAO Committee f'dan l-istess Parlament, l-informazzjoni kollha li ntalbet inkluż mill-Oppożizzjoni ġiet provduta u ġiet sostanzjata anke kif wasalna għal valutazzjoni illi għamlet l-Awtorità tal-Artijiet.